x'ismek? Ir-Repubblika ta' Malta jew Malta biss fil-qosor. U l-kapitali tiegħek? Il-Belt Valletta, għal-Maltin, il-Belt. Fejn toqgħod? Fl-Ewropa, fil-parti t'isfel, kważi eżatt f'nofs il-Baħar Mediterran u nifforma parti mill-Unjoni Ewropea. Għandek bandiera? Mela. Żewġ faxxin daqs ta' aħmar u abjad fir-rokna ta' fuq tan-naħa tal-lasta hemm rappreżentazzjoni tal-George Cross. U biex ngħidlek kollox, apparti il-George Cross għandi salib ieħor famuż ħafna, is-salib tal-Kavallieri ta' San Ġwan li kienu ħakmu Malta għal mijiet ta' snin u ħallew traċċi tal-kulturi tagħhom ma' kullum kien. Mhux qiegħed fuq il-bandiera, imma ssibu fuq il-bandiera marittima. Huma biss ħakmu tajt mhux hekk il-Feniċi, il-Kartaġiniżi, l-Arab, in-Normanni, Spanjoli, Franċiżi, Ingliżi. Imma llum indipendenti u ili sirt indipendenti mir-Renju Unit fil-21 ta' Settembru fl-1964 u bqajt niċċelebra l-festa kull sena minn dak iż-żmien bħala festa nazzjonali u niċċelebra wkoll jum il-Ħelsien fil-31 ta' Marzu, is-7 Ġunju fis-7 Ġunju, jum il-Vittorja fit-8 ta' Settembru u jum ir-Repubblika fit-13 ta' Diċembru. Allura x'tib ta' gvern għandek? Demokratiku. Jivvota l-gvern kull min għandu minn 18 sena l fuq. Imexxuni il-gvern ċentrali u l-kunsilli lokali. Il-membri fil-parlament tiegħi jittellaw fl-elezzjonijiet fuq il-prinċipju tar-rappreżentanza proporzjonali u jservu 5 snin. Minn fosthom il-President jażel il-Kabinett fuq parir tal-Prim Ministru. X'munita għandek? Illum l-euro, għax dal-aħħar tħalt fil-Eurozone, imma qabel kelli l-lira, munita Maltija. U x'sistema legali għandek? Il-liġijiet tiegħi huma bbażati fuq il-liġijiet komuni Ingliżi u fuq il-liġijiet ċivili Rumani u iktar ma jgħaddi żmien fuq dawk tal-Unjoni Ewropea. Kulħadd imur skola? Bejleta ta' 5 snin u 16 sena l-iskola bil-fors u s-sistema hija bbażata fuq sistema Ingliża. U l-Knisja popolari ħafna. Biss hawn xi 360 knisja u kappella. U għalkemm il-Kostituzzjoni tagħti l-libertà lil kulħadd li jipprattika liema reliġjoni jrid, tgħid ukoll li jien Kattolika Rumana. Fil-fatt bejnietna ġieli jgħidu li m'hawnx pajjiż ieħor iktar Kattoliku minni. Lingwa? Il-lingwi uffiċjali huma kemm il-Malti u anke l-Ingliż. Il-Malti lingwa semitika bħall-Arbi li iżda miktuba b'alfabett bbażat fuq il-Latin. Għal-kursita, kemm għandek żmien? Tfaċċajt xi 10 miljun sen ilu kien hemm ċaqliq kbir fil-pjaneta li refa' l-blat f'qiegħ il-baħar il fuq minn wiċċ l-ilma. Imma l-blat innifsu l-iffurmani kien ilu li beda jissawwar bejn 20 u 15 miljun sena qabel. U l-ewwel li tfaċċaw in-nies fuqi kien xi 7,000 sena ilu. Dak x'inhu dak il-ħoss? L-innu Malti.